Liam Stewart ta' 23 sena minn tal-Pjetà inżamm arrestat wara li tressaq separatament il-qorti l-ħamis wara li fil-pussess tiegħu instabet parti mill-kannabis li nsterqet mill-beriks tal-AFM. Quddiem il-Maġistrat Elaine Rizzo l-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Alfredo Mangion spjegat li brabta mal-investigazzjoni rigward is-serqa ta' droga. Nhar il-25 ta' frar il-Pulizija rċevit informazzjoni li l-imputat kien qed iżomm parti mid-droga misruqa u ġie arrestat fi triq il-Majlen fil-Ħamrun u fil-but tal-qalsiet kellu żewġ boros droga kannabis, waqt li fil-karozza instabulu 3 iqratas kokaina. L-ispettur kompla jgħid li Stewart ipprova jaħrab minn fuq il-post u kaġun tek ikkawża diversi ħsarat fuq van li kien biswit il-karozza tiegħu. Kompla jispjega li meta l-pulizija għamlet fiċċijiet fir-residenza tiegħu sabu taħlita ta' sustanzi fosthom biċċiet tal-kannabis u trap abjad. Ir-riżultaw ukoll li kellu żewġ blokok reżina tal-kannabis bil-pakkett jaqbel ma' dawk li nsterqu. F'kamra oħra fuq il-bejt instabu wkoll 3 blokok simili oħrajn. Intqal li l-ammont ta' droga li nstabet kienet tammonta bejn 5 u 6 kilogrammi u ma' dan instabu wkoll ammont ta' flus kontanti li jaqbes 8,000 euro. L-akkużat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Id-difiża talbet għall-ħelsien mill-arrest għax il-fedina penali tal-imputat hi waħda netta bil-prosekuzzjoni toġġezzjona. Wara li semet is-sottomissjonijiet il-qorti preseduta mill-Maġistrat Elaine Rizzo ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest fil-waqt li ħarġet ordni ta' ifriżar u sekwestrat l-assi u l-proprjetà kollha tal-imputat. Sa dan it-tant l-4 filgħaxija nżammu arrestati 4 persuni oħrajn li wieġbu mhux ħatja għall-akkużi brabta mas-serqa. Dawn huma Xona Tart ta' 30 sena minn Ħażebbuċ, Carlos Paċ ta' 23 sena minn Marsa, Josef Essesi ta' 33 sena minn San Pawl il-Baħar u Clevin Paċ ta' 17 sena mill Marsa.